Il-Partit Laburista rebaħ l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali b'distak ta' ftit aktar minn 20,200 vot fuq il-Partit Nazzjonalista jew b'maġġoranza assoluta ta' 52.1%. Il-Partit Nazzjonalista kiseb 44.3%. B'kollox ivvutaw 59.2% tal-votanti reġistrati u kien hemm 13,894 vot invalidu. B'kollox il-Partit Laburista rebaħ 39 lokalità, il-Partit Nazzjonalista rebaħ 24 lokalità, filwaqt li f'4 lokalitajiet l-Partit Nazzjonalista u lanqas il-Partit Laburista ma rebħu maġġoranza. Il-Partit Laburista kiseb total ta' 134,767 vot, waqt il-Partit Nazzjonalista kiseb 114,512 vot. Dan fil-waqt li 6,050 persuna vvutaw lil kandidati indipendenti, 2,124 vvutaw ADPD u 1,162 marru għand partiti jew kandidati oħra. Fil-Melliħa, Birkirkara u anke l-Florjana l-Partit Nazzjonalista u lanqas il-Partit Laburista ma kisbu maġġoranza ta' kunsillieri. Fil-fatt fit-3 każi kisbu l-istess numru ta' siġġijiet, 6 kull wieħed f'Birkirkara, 4 kull wieħed fil-Melliħa u 2 kull wieħed għall-Florjana. F'dawn it-3 lokalitajiet kien elett kandidat indipendenti bl-għażla tas-sindku issa ssir fl-ewwel laqgħa tal-Kunsill permezz ta' vot fost il-kunsilliera. F'Ħażebbuġ kienu eletti żewġ kandidati indipendenti, fil-Gżira kien elett mill-ġdid l-eks sindku din id-darba bħala indipendenti, filwaqt li fl-Arp il-kandidati indipendenti saħansitra kisbu maġġoranza ta' voti. L-akbar maġġoranzi reġistrati kienu f'Bormla fejn 85.5% ivvutaw lil Partit Laburista li jissandu l-kunsillieri kollha f'din il-lokalità f'ismu. U fis-Swieqi fejn il-Partit Nazzjonalista għandu l-appoġġ ta' 83.7%. 5 lokalitajiet bidlu l-maġġoranza minn waħda Laburista għal waħda Nazzjonalista. Dawn huma il-Mosta, San Pawl il-Baħar, is-Siġġiewi, San Ġwan u l-Imsida. Fl-Imsida d-differenza bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista hija ta' 84 vot. Min-naħa l-oħra l-Partit Laburista żamm il-maġġoranza fil-Belt Valletta u l-Gżira. Il-Partit ADPD tella żewġ kunsillieri, waħda f'San Pawl il-Baħar u l-ieħor f'Ħattard.